Hawnhekk ninsabu fil-palazz ta' Verdala li jieħu ismu wara l-Grandmastru Hugh Lubin de Verdal li fl-1586 ħalli inizjattiva sabiex jibni palazz residenza sajfija fil-limiti tar-Rabat fl-inħaw li jissejjaħ il-Busket. Il-pjanta tal-palazz ta' Verdala hija mfassla fuq idejat u eżempji li kienu popolari ħafna fis-seklu 16, hekk kif wieħed kien isib fit-trattati tal-arkitettura ta' dawk iż-żminijiet. Ġlormu Kassar li kien l-arkitett u l-inġinier resident tal-Ordni ta' San Ġwan adatta daw il-pjanti għall-iskop tal-bini tal-Palazz ta' Verdala. Biex il-Grammastru flimkien mal-korti tiegħu u l-mistednin tiegħu jistgħu jistrieħu mir-responsabbiltajiet tagħhom ta' kuljum, kienu jfittxu refugju f'dawn in-naħat, propju f'dan il-palazz. U din kienet waħda mill-ewwel raġunijiet għaliex imbena palazz fil-Busket. Din imdawrin bin-natura għaw iktar frisk. Ma ninsawx li dan kien palazz li kien jintuża fis-sajf, ġifieri fl-eqel tas-sajf dik is-sħana kollha wieħed jista' jiġi hawn biex jistrieħ anke fiżikament minn dik ix-xemx u l-qilla ta' sajf Malti. Infatti din hija l-invokazzjoni li nsibu mal-faċċata tal-Palazz ta' Verdala. Bil-Latin qabel ma tidħol fil-bib prinċipali hemm miktub Monta Verdala Ros et Pluvia. Jiġifieri invokazzjoni għal provvidenza divina biex id-nida u x-xita jaqgħu fuq din l-għolja, fuq il-palazz. Jiġifieri diġà hemm dik ix-xewqa li wieħed jistrieħ mit-temp sajfi. Kif wieħed jidħol fis-sala prinċipali tal-Palazz ta' Verdala, għajneh jaqgħu fuq xeni episodji differenti moħudin mill-ħajja ta' Verdal, kif ukoll numru ta' figuri mitoloġiċi u virtujiet differenti. Dawn l-affreski ġew impittrin fis-seklu 16 minn Filippo Paladini li kien artist fjorentin, ġuri kellu formazzjoni kulturali fjorentina, iżda li wasal Malta bħala kriminal li fakkarna anke f'artisti oħrajn li waslu Malta b'dan il-mod. L-istorja tal-palazz tul iż-żminijiet kien hawn ħafna tibdiliet. Insibu almenu tliet interventi ta' restawr li bidlu ħafna id-dera ta' dawn l-affreski. Infatti ma tantx nistgħu nitkellmu dwar l-istil tagħhom, l-istil ma tantx jirrifletti stil ta' seklu 16 minħabba li nbidel matul iż-żminijiet. Iżda għandna biżejjed evidenza biex nifhmu li s-suġġett inżamm l-istess matul iż-żminijiet. Ġifieri dak li naraw illum forsi stilistikament ma tantx jixbaħ dak li kien hemm fil-bidu, iżda s-suġġett baqa' l-istess. F'na vjaġġaturi tas-seklu 16 u 17 li ġew f'dan il-post ħadu nota ta' dak li raw. Infatti ħafna minnhom kitbu dwar dawn l-affreski, b'mod partikolari dwar l-episodji meħudin mill-ħajja ta' Verdal. Li jibdew mill-miċkunija tiegħu, miċkunitu, bħala ġuvni ta' 16-il sena fej kien għadu għad jieħu il-voti sabiex jissibaħ mal-ordni u li jsegwu pass wara pass il-karriera kollha tiegħu ġewwa l-ordni ta' San Ġwan. L-affreski juru anke il-bidla li saret Verdal kemm fiżikament minn ġuvni għal raġel xieħ bid-daqna bajda u anke il-ħwejjeġ tiegħu inbidlu mill-moda ta' dak iż-żminijiet tas-seklu 16 għal l-abitus, ġifieri il-mod ta' ħajja, abitus ġejja mill-Latin, ġifieri mod ta' ħajja, attitudni. U din kienet fl-aħħar mill-aħħar dak li xta' juri Verdal lill-mistednin tiegħu li hu kien aċċetta mod ta' ħajja u li kien ħajjejxa b'mod ubbidjenti. Infatti, kienu dawn il-virtujiet, l-ubbidjenza b'mod partikolari li wasluh biex jirċievi it-titlu ta' kardinal. U dan l-episodju huwa hija x-xena li wieħed jiltaqa' magħha immedjatament kif jidħol ġewwa s-sala prinċipali.
fil-waqt li l-figuri mutoloġiċi jirriflettu iktar it-tip ta' attivitajiet li kienu jseħħu f'din is-sala. Ikel, xorb, daħ, kant, mużika, dawn kienu tip ta' attivitajiet li jsiru hawnhekk. Minkejja t-tibdiliet li saħħew fil-palazz ta' Verdala l-użu differenti minn grammastri, gvernatur Ingliżi, intuża anke bħala sptar, bħala ħabs, xorta waħda s-suġġett tal-programm dekorattiv inżamm u wieħed għadu jista' japprezza dawn l-affreski anke llum il-ġurnata.